L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem qiegħda tipproponi li fil-budget għas-sena d-dieħla il-Gvern ma jagħtix jum ieħor frank biex jikkumpensa qalbtajjel pubbliċi li jaħbtu fit tmiem il-ġimgħa. Fi stqarrija l-Assoċjazzjoni qalet li jekk din il-miżura ma tiġix irkuprata b'iktar effiċjenza ikun hemm bżonn li jitħaddmu mal-2500 ħaddiem biex jagħmlu tajjeb għaliha. Din il-proposta bdiet tiġi implementata għall-ewwel darba minn Gvern Laburista fil-budget għas-sena 2018. Dan wara li fil-kampanja elettorali tal-elezzjoni ġenerali li għaddiet, il-Prim Ministru Joseph Muscat wiegħed li jekk jerġa' jingħata l-fiduċja tal-poplu minnu fih wara l-elezzjoni kien se jimplementa l-weda li jagħti lura l-festi pubbliċi li jaħbtu fit tmiem il-ġimgħa lil ħaddiema Maltin u Għawċin. Dan wara li kienu nsterqu minn Gvern Nazzjonalista. Weda li permezz tagħha il-Gvern wara l-impenn tiegħu sabiex itejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin. Fil-fatt tat-tieni sena konsekuttiva, din il-proposta kienet inkluża wkoll fil-budget għal din is-sena biex bekk il-ħaddiema Maltin u Għawċin ingħatawhom lura jumejn frank għaż-żewġ festi pubbliċi li din is-sena ħabtu fit tmiem il-ġimgħa. Fil-proposti tagħha, l-Assoċjazzjoni għal min iħaddem inkludiet numru ta' proposti oħra fosthom li tingħata nofs il-pensjoni għal min jibqa' jaħdem wara l-età tal-irtirar u li tiġi ċċarata l-qagħda tal-ħaddiema minn pajjiżi terzi f'Malta fejn jieħdlu l-kundizzjonijiet tax-xogħol. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.